Is-Sibt filgħaxija l-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura uffiċjalment il-lukanda ta' Hugo's Group H Hotel f'Paċeville. Din il-lukanda ta' 162 kamra lussuża ġiet inawgurata wara 7 snin ta' ħidma u investiment ta' 40 miljun euro mis-settur privat. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru laqa dan l-investiment u spjega kif fi ftit snin it-turisti li ġew f'pajjiżna irdupjaw u żdiedu ħafna wkoll it-turisti ta' kwalità. Dan il-grupp ifittex li rrisjedi f'postijiet lussużi u fil-btala tiegħu fil-pajjiż jonfoq ferm aktar minn turist konvenzjonali. Għalhekk Dr. Muscat qal li huwa importanti li f'pajjiżna jkollna infrastruttura tajba li takkomoda lil dawn in-nies ħalli fi żmien li ġej ikomplu jiżdiedu. Il-Ministru għat-Turiżmu li wkoll kien preżenti għal din it-tnedija uffiċjali sostna l-impenn tal-Gvern sabiex jirriġenera l-akwati ta' Paċeville u San Ġiljan. Din ir-reġenerazzjoni se tkun qed ittejjeb l-inħawi kollha b'servizzi utli u fuq kollox tisbieħ sabiex dawk li jżuru l-post ikunu jistgħu jgawduh aħjar. Luke Ketkuti, ibn l-imprenditur Hugo Ketkuti, qal li din il-lukanda hija l-akbar proġett li qatt sar minn Hugo's Group u sostna li tul is-7 snin tal-proġett iltaqgħu ma' bosta sfidi. Iżda l-akbar sfida fost kollox kienet dik li seħħet sena ilu meta Hugo Ketkuti il-moħħ wara kollox inqatel kiesa ħubieret minn raġel f'Paċeville. Kellna ħafna, l-ikbar waħda però kienet meta ġini qas missieri fl-aħħar ftit aħna kellna niftħu s-sena l-oħra u 3 xhur qabel l-opening ġara li ġara. Ketkuti spjega wkoll li din il-lukanda fiha karatteristiċi uniċi meta mqabbla mal-kumplament tal-lukandi l-oħra f'pajjiżna. Fost daw dix tikmamar bl-indoor pool ġo fihom ġifieri mhux ġacuzzi għandna 60 kamra, il-hotel għandha 162 kamra in total. 2 minnhom għandhom indoor pool ukoll hija feature li mawx ġo Malta. U għanna 60 kamra oħra bil-ġakużi, minnhom li għandhom ġakużi ġewwa u barra wkoll, hija lukanda partikolari u differenti ħafna. Kerim Barbara, l-General Manager ta' din il-lukanda, spjegat li l-viżjoni ta' Hugo kienet li l-lukanda tiegħu ma tkunx sempliċement lukanda, iżda esperjenza unika għal kull min joqgħod fiha. Minn barra l-162 kamra lussuża f'din il-lukanda ta' 11 solar, l-istess lukanda fiha diversi postijiet fejn wieħed jista' jqatta' l-ħin tiegħu, fosthom numru ta' bars u pixxina kbira fil-11 solar li tagħti għal fuq il-bajja pittoreska ta' San George. Preżenti wkoll għal din it-tnedija kien hemm id-Deputat Prim Ministru Chris Fern u s-Segretarju Parlamentari Chris Sajus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.